inaqqas mill-pace, kull qaddejs jgħin. Per eżempju, mejlux ġibt eżempju banali imma importanti, jekk jgħan nixrob fl-xkun litru ta' soft drinks full sugar. U sempliċement tal-istess ditta imma neqleb għal zero sugar jew inkella zero, jew whatever, daw l-ismijiet diet, whatever, hemmhekk frankajt biżibilju kaloriji li ġejjin mit-sokkor speċjalment, u bil-kemm intu ngħid bid-differenza. Ħafna nies jgħidulek ma tantx intebhom differenti, frankajt biżibilju. Għasib wara li tixrob l-ilma. Għasib wara tixrob l-ilma, però għal ħafna nies Romina x'aħna faċli ngħidu l-ilma l-aħjar. Però għandek min. Ekku, u għandek min illi ikun hemm numru ta' affarijiet li jrid jindirizza. U qabża kbira wisq għalih illi minn pereżempju full sugar jaqleb għall-ilma. U aħna ma rridux illi jagħmel jumejn tlieta taqbiżlu jerġa' jispiċċa jixrob il-full sugar. Mela l-ewwel mur għad zero. Għax dik diġà ħadd ifranka